Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jinsab fil-mira ta' kritika ġdida din id-darba għax sab impjieg ġdid fil-Partit Nazzjonalista għal mara tagħhom Claudette Delija. Ir-rapportat dan il-Gazzetta Kulħadd wara li fl-aħħar ġimgħat Claudette Delija bdiet tidher ta' kuljum fil-kuruturi tad-Dar Ċentrali bil-preżenza tagħha tqajjem bosta mistoqsijiet. Sorsi qrib kjarifikaw li l-kariga tagħha hija ta' assistenta personali għal Delija nnifsu. One.com.mt ċempel id-Dar Ċentrali fejn konfermaw dak li qalu s-sorsi hekk kif spjegaw li Claudette Delija taħdem hemm. Huma qalu li hija tkun preżenti fid-Dar Ċentrali fil-ħinijiet ta' filgħodu u fost il-ġimgħa biss. Biex inkellem waħda l-assistenta personali ta' Adrian Delija, please, Claudette Delija. Bħalissa mhux qiegħda hawnhekk ta'. Tla naħseb nhar it-tnejn kun qiegħda hawnhekk. Il-partit illum ma jiftaħx ta'. Nandi nifhem li tkun hawnhekk hekk mhux b'xi. Din l-aħbar qajmet aktar rabja fil-Partit Nazzjonalista hekk kif bosta esponenti partikolarment dawk mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil huma urtati li Adrian Delija qed joħloq aktar impjiegi għal ħbieb tiegħu u saħansitra issa anki lill-qraba tiegħu. Min-naħa l-oħra, il-fazzjoni ta' Delija mhux joqogħdu lura milli jfakru li fi żmien Simon Busuttil kienu impjegati nies tiegħu bħal Claudette Buttigieg u Michael Fenekadami, hu l-ex viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Din tkompli ma' sensiela ta' battibekki bejn iż-żewġ fazzjonijiet, fejn fost oħrajn dawk favur il-preżenza ta' Busuttil fil-partit kienu urtati li Delija daħħal lil Pier Portelli bħala kap eżekuttiv tal-Media Link li spiċċa attakkat ukoll b'konflitt ta' interess għax neħħa l-produzzjoni Santa Monica biex daħħal waħda tal-kumpanija tiegħu u ta' martu.